Anthony Poulet, Miniature Church. Anthony Poulet twilet u traba f'Bormla fost skulturi, statwari u ħajjata bħala l-ġirin tiegħu. F'dan l-ambjent ma setgħetx ma tinbiċċ fih iż-żerrija tal-imħabba għall-arti. Għalhekk Anthony kien jagħżel is-suġġett tal-arti meta kien l-iskola u kien jieħdu b'serjetà kbira. Dan l-artiġjan kien ukoll imur fl-istudio tal-arti waqt il-break tal-iskola u kien ukoll imur jitgħallem is-sena ta' Mastru Daxxa fil-lezzjonijiet ta' filgħaxija. Illum il-ġurnata dan l-artiġjan kapaċi jagħmel anke oġġetti b'qisien fuq skala propja. Anthony jagħmel ix-xogħol fuq minjaturi bħala Delizzju u jeħodlu tista' tgħid il-ħin liberu kollu tiegħu. Din hija l-Knisja li tant hija l-qalb jien. Din hija l-ħolma tiegħi. Dem tiegħi fiha ftit kuljum qatt minn tista' tles fiha di. Meta tgħid les ġifieri wasalt għall-isfel. Il-Knisja qatt ma tles fiha dejjem għaddej, għaddej daqqa jo soħħaġa, daqqa tirranġora, dejjem timmiljora, tagħmel ħaġiet aħjar mill-ieħor.